Owen Xkembri li qed jiġħad l-involviment tiegħu fl-isparatura fatali fl-imqabba f'Lulju li għadda ingħata libertà proviżorja fuq depożitu ta' 15,000 euro u garanzija personali ta' 35,000 euro. Dan seħ meta l-ħamis instema' dan il-każ quddiem l-imħallef Edwina Grima. Xkembri li għandu 18-il sena u Leon De Bono ta' 19-il sena jinsabu akkużati bil-qtil ta' Xavier Gaffarena u l-feriment gravi fuq il-kuġin tiegħu Vince Gaffarena. Xavier Gaffarena ta' 27 sena kien instab mejjed bi sparatura f'rasu fi triq il-konvoj ta' Santa Marija fl-imqabba. Lil-Vince Gaffarena ta' 17-il sena kienu sparawlu f'sidru u f'wiċċu, iżda fortunatament baqa' ħaj. Fid-digritt tagħha l-imħallef Grima li tippresjedi l-qorti kriminali ta' il-libertà proviżorja lil Xkembri wara li kkunsidrat l-istadju avvanzat tal-proċeduri kriminali. L-ispettur tal-Pulizija Kert Zara qal l-qorti li kien hemm nies oħra li jistgħu jiġu msejħa bħala xhieda jew huma stess akkużati b'ċerti reati. L-imħallef qiset ukoll il-fatt li Vince Gaffarena kien għażel li ma jixxeddx biex ma jinkriminax lilu nnifsu. Mr. Xkembri qal lill-qorti li kien lest li jidħol bħala garanzija għal ibnu. Il-kundizzjonijiet tal-pledge jinkludu curfew u ordni ta' supervizjoni proviżorja. De Bono ma talabx libertà proviżorja u infatti se jibqa' f'kustodja preventiva fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Għal Xkembri deru l-avukati Arter Azzoppardi, Alfred Abela u René Darmanin. L-avukati Giannella De Marco u Stephen Tonalowell qed jassistu lil De Bono.